Waqt li kien qed jindirizza lil membri tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li gvern ġdid se jkun qed jaħdem kull fejn hu possibbli mal-privat f'kull qasam. Kemm bżonn batta stat li jkun iktar regolatur milli player fl-ekonomija ma jkun qed jirregola l-istess ekonomija ħankunu attivi ħafna biex nippromovu numru ta' opportunitajiet ikbar minn qatt qabel għas-settur privat biex ikun jista' jidħol għalihom. Jien perswas illi fl-oqsma differenti ħankunu qegħdin niġġeneraw swieq ġodda illi ħajatu opportunitajiet biex anka naslu għad-diversifikazzjoni li semmewna l-credit rating agencies mod konsistenti. Joseph Muscat żied li l-kontijiet tad-dawlu l-ilma huma wieħed mill-ikbar piżijiet tal-intrapriżi u gvern ġdid huwa kommess li jimplementa r-roadmap tal-enerġija tiegħu li twassal għal roħs fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Gvern ġdid jiġġieled il-burokrazija li hija fattur ewlieni li xekkel it-tkabbir ekonomiku. Dan isir fost oħrajn bil-ħatra ta' kummissarju responsabbli mis-simplifikazzjoni amministrattiva bilan li l-burokrazija tonqos b'25%. Joseph Muscat qal li l-proposti elettorali tal-Partit Laburista huma bbażati fuq it-tbassir tal-Kummissjoni Ewropea u tal-Fond Monetarju Internazzjonali. Bil-kontra, meta jeżistu diskrepanzi fejn it-tbassir li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista u dawk li qed tagħmel il-Kummissjoni Ewropea, diskrepanzi li juru l-kalkoli tal-Partit Nazzjonalista huma ħżiena. Il-mexxej Laburista semma wkoll kif statistika uffiċjali pubblikata fl-aħħar sigħat turi li f'Jannar il-qatt żdied għal 11-il xahar konsekuttiv. Din hija xi ħaġa li gvern ġdid irid ibiddel. Min-naħa tiegħu il-President tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem Joshua Zammit qal li l-Gvern għandu jsib bilanċ bejn l-irwoli tiegħu ta' employer u ta' regolatur. Qal li fi żmien ta' kampanja elettorali huwa importanti li l-partiti politiċi jkunu realistiċi waqt li żied li l-assoċjazzjoni temmen fid-dialogu soċjali.